The local traveller would like to thank Visit Malta, Dahlia Real Estate, Ministry for the Economy, Investment and Small Businesses, and Arts Council Malta. Il-periferija tas-Siġġiewi eżatt taħt is-salib tal-għolja għall-peli ikkultivati bħamrija ta' flija, sibt Malti li jagħmel l-imbittijaw bl-aktar mod interessanti. Mark Kassar beda jispjegali kif jikkultiva dwieli. Imma l-akbar kurzita li għandi hi biex nara l-metodu li juża. Metodu antik Gregorian tal-asir u l-ħażna tal-imbit f'ġarar enormi imsejħa kvevri. Hawnhekk qegħdin ftit iktar l-isfel mis-salib tal-għolja tas-Siġġiewi, jiena s-Siġġiewi dejjem nafuq isni minn għalija l-kunċett tiegħi u li dejjem ċatt. Imma għandek għoljiet u bellezza u din hija l-ogħla vinyard li hawn f'Malta naħseb. L-ogħla ta' Malta waħda x'iva? Di. U l-fatt li qiegħda fl-għoli, qiegħda esposta l-elementi, jew xorta ssib sistema ta' kif tkabbar? Id-dwieli jew tkabbarhom b'mod fejn ma toqx ir-riħ qiegħed protett. Issa qegħdin inkabbru l-arinċ jew l-mandarin. Jew inkella tisponihom għall-elementi kollha. L-idea qiegħda li huma jiġġieldu, joħolqu jibnu fihom dik l-immunity, u dik imbagħad ħajdu għaflejnem. Aktar ma jiġġieldu aktar aħjar. Mark, għalik biex tagħmel l-imbit illi trid inti, il-prodott tiegħek, x'għandha speċjali l-tkabbir tal-emba bliema mod tittieħu ħsiebha u xi trid ittija? L-ewwel ħaġa jiena ma mmurx neċessarjament għal-livell taż-zokkor dik ngħidu lu breaks. Jiena mmur għall-maturità taż-żerja. Jien naħdem l-emba maħabba żerja. Għandi bżonn iż-żerja għandi bżonn il-qoxra. Il-kumplement il-palb bażikament huwa ilma. Għalija huwa aktar importanti dak li ħafna drabi sejħ it-terwar. It-terwar mhuwiex neċessarjament biss il-ħamrija, x'tip ta' ħamrija għandek, jew l-exposure għax-xemx, jew l-exposure għall-orientation għall-irjieħat prevalenti. Imma hija wkoll is-sum total ta' dawk il-pjanti li bażikament qegħdin nitħallu fuq pjanti mediċinali u mhuwiex ħaxix salvaġġ. Fejn daw bażikament qegħdin ikollhom interaction mal-madwieli, qed ikollhom interaction mal-insetti, mad-dub tal-art u jagħmlu joħolqu xi ħaġa holistika. L-insett għandu dritt jgħix. Ngħidu kif inhi, bina u mingħajra d-dinja tibqa' ddur. Mingħajr l-insetti d-dinja tiegħek. Dri aħna we have been superseded. L-importanza qiegħda fl-insett. Issa jekk jiġi insett, kwalunkwa tip ta' insett, u ma jsibx il-ħaxix li jixtieq, għax inti tiltu jew bil-bex jew bikwalunkwa ħaġa oħra, ma dik il-ħaxixa tiegħu ma sabiex. Allora ħaj mur ovvja fuq the next best thing, l-għal ħaġa li tħallilu, li huma dwieli. U dan huwa ħafna drabi vector. X'jiġri li inti mbagħad tibda tagħti il-pestiċida toqtol dak il-vektor li kien qed juħu ħsieb l-insett l-oħrajn u qsamt iċ-chain, tajt iċ-chain. Fejn insett joħsieb il-ieħor, eliminajt wieħed jew tnejn minnhom u iċ-chain tkisser. Inti hemmhekk qed tibda tuża pestiċidi. Fis-sens li dan kien insett, ma qed jagħmel ħsara lil ħadd. Inti ġibtu pest. Bdiet tip ta' agrikoltura, ħafna drabi tissejjaħ biodynamic, inti tqis li l-insett huwa importanti għalik daqskemm hija kwalunkwa ħaġa oħra. Inti tirrispettah u jirrispettah. Jiena għalija l-importanti li ma jkolli l-ebda residju ta' kwalunkwa tip ta' pestiċida, erbiċida biex toqtol il-ħaxix, l-ebda residju ta' xejn. Mbagħad biex dbex biex iżżomm. Hemm ġifieri jeżistu pest għalik jeżistu, ma kif tipproteġġi id-dwieli? Le. Le, għalija pest, il-kelma pest ma tiżistix, qas nuża fid-dizzjonarju. Huma kollha insetti. Annimali li jieħdu ħsieb xulxin.
kull ma jridu bħal kulħadd. Jiklu jagħmlu li għandhom jagħmlu mbagħad ma rux imkien ieħor. It-tip ta' pestiċidi li jintużaw illum mhumiex bħal flitt tad-dar. Flitt jgħidu kien hemm xi erba' dubbin bil-Malti aktar għamlu ħsara lilek milli għamlu ħsara lid-dubbin. X'id-dubbin bil-Malti mhux jiġi tnejjek minnu. Il-pestiċidi, meta qegħdin ngħid pestiċidi llum, vuol dir intisi biex inaqsu l-popolazzjoni ta' insetti huma sexual behavior disruptors. Fejn inset maskil iġġelu jaħseb li huwa femmina u l-femmina ġġelu taħseb li maskil. L-idea qiegħda li daw bil-Malti ma jiġux flimkien jirriproduċu. Dawk huma l-pestiċidi li għandna x'naqsmu magħhom illum. Illum il-ġurnata peress li dwieli tiegħi għandhom madwar 18-il sena, insib li l-yield per se hija ogħla minn taħat ieħor li qabel kellu yield ogħla. L-illum tagħhom baxxiet u tiegħi ġiet regolari. U anke l-art ovvjament qed tibqa' mhux biss fertili, ma qed tibqa' organika jiġifieri għax. Jiena ma nagħti xejn bħala soil enhancer ma nagħti xejn. Jien li nagħmel ħalli ħaxix jitla' waħdu u jitla' kull tip ta' ħaxix salvaġġ endemiku. Qabel ma nisbor subidu tajan nar inqattaw għall hemm u mbagħad meta nisbor il-frien tagħhom fin-nofs naġaqgħa tagħhom mal-ħaxix reġgħu tela u mbagħad qisu għal Mars u April naħdem kollox. Għandi l-organic matter in-nutrijenti li għandhom bżonn. Id-dili aktar mattija nutrijenti aktar it-taxxija. Tuħu pjaċir meta iż-żomma naqra lura li jitġilet. Ikun hemm minnhom imutu. Ovvja, bħal kwalunkwe ħaġa. Li only the fittest will survive. U jiena dawk li għandi bżonn. Għax jien meta ddiet, għamlet sena sħiħa tiġilet. Ibbilja dik l-immune system tagħha. Dik l-immune system qed tagħdiha fl-għeneb. U mill-għeneb jiġi għall-imbit. Eżatt, issa hija mmorru naraw il-proċess tal-inbit għaliex din hija xi ħaġa unika għal Malta li jagħmel Marku ta' min laqgħidina hawnhekk qed nitkellmu fuq l-inbit naraw naqra x'inhi. Unek bazzikament qed mullu wara xi 7,000 sena. Żmien Tutankhamun, żmien Kleopatra, più o meno hemmhekk qegħdin. Ġifieri dan huwa l-metodu li huwa uniku. Tal-kfevri. Uniku għal Malta. Għal Malta uniku, però jien ngħidu l-Italja kollha nemwet fin-Northeast bej il-Friuli u Slovenja, Jasko Grafner, jagħmel ir-Radikon u jien fis-South. Hemm oħrajn li ppruvaw jaħdmu b'din is-sistema, però għal xi raġunijiet ma ħadmitx. Għax hija site specific. Ma tistax taqba' tiġib il-kfevri dal-fuħar mill-Ġorġja u titfa' kwalunkwe post jaħdem. L-inbit fih irid għandu movement. Mela jdix qed naraw, ġifieri hawn. Mela hemmhekk it-tara fil-fatt il-parti kbira hija moħbija. U tara li tixtieq tara inti. Bażikament qegħdin nitħattu fuq bombli dak it-tip, forma ta' speċi ta' anfora li huma tapering fil-qiegħ, bħala miżuri jmorru minn 400 litru sa più o meno xi 3,000 litru, dak 3,000 isna qegħdin nitħattu bħala żaqq isu minn hawnhekk faċċata. Bħala żaqq. Huma individwali. Għandhom properties naqra differenti wkoll jiddependi mill-pożizzjoni tagħhom. Wieħed jaħdem mod, l-oħor jaħdem ieħor, biżmien issir tafhom. Ġewwa għandhom speċi ta' lega ta' beeswax li tkun innatat barra l-ħaġu mill-forn. Ma apparti minn hekk id-differenza kbira bejn il-kfevri u l-anfori hija fil-fuħar. Dawn huma maħdumin bil-fuħar ro ħaj li jkun fih ħafna metall. Il-kfevri tiegħi maħdum jiġu minn xroqa mir-reġjun ta' Emirati, South-East tal-Ġorġja, Ġorġja qegħdin tagħtu Black Sea Kawkażi, fejn ir-reġjun għandu ħafna fuq kollox deb fil-fuħar.
U da kumbat in kombinazzjoni ma ċertu enerġija, ċertu magnetic energy li tkun site specific, jipproduċi dak li nsejħu ionic bonding. Vol dir fejn għandek il-non-metal particles fl-imbit li jiġu attratti għal metal fil-fuħar. L-imbit jiċċirkola kontinwament u ħaj, ma ma jibqax static. F'dak il-każ imbagħad l'għandek għalfejżilu ħaġa laqgħa soħra u jiffajna jiffiltra waħdu. Fejn il-particles tal-imbit dak li trid neħħi minnhom inkella l-imbit imur ħażin, jieħlu mal-ġnub jiġu attratti mal-ġenb. Once li tagħmel transphasing, tqalleb mu waħda l-oħra, mbagħad sempliċiment tinżel isfel taqbad broxk u torok. Ġofihom? Ġofihom. Imma tgħaddi minn ġodik it-toqbali. Iżgu, anki inti tgħaddi, anki da jgħaddi. Għal daqshekk, kulħadd jgħaddi, kulħadd jaħseb li taqbad hawn, ik, pop, u tinsa. Ma jridx ikollok ħib, stax ma tinżilx, ħalli naqgħod. Ġini in a bottle. Tajtir nixi, mi jien ħanare għandix ħibsew inti għax ma mul zaħir. Ejna, ma mul naqra tarkina. Stenna ħanare. Stenna ħanare għaw jir nixi li. Zombi dek maġemp? Eħe. Unżel bil mat il-mot. Ok. U le naddita. Naddit li tal-jahna f'daqqa. Ii. Wow. Emisfer isek ġejt l-ura fil-ġuf tal-omma. Kredibli. Naqsar post fost forse li konna l-qalbna. Din bazzikament hija più o meno l-forma tagħhom. Issek tinnota pers imma maħdi minn bliedejn, ċirkonferenza mhijiex perfetta. Bħal mara, bħal raġel, l-imperfezzjoni tagħmel il-perfezzjoni. Għandek persuna perfetta qudiemek. Naqra imperfezzjoni l-ewwel hemm, it makes the world go round. Dik kieku d-dinja kienet sfera perfetta, kieku ma nżommux saqajnu mal-art. M'għandniex enerġija, l-enerġija minn hemmhekk tiġi. Mill-imperfezzjoni. Mill-imperfezzjoni. F'sensi li kienu sferiċi, perfetti, ma jaħmux. Ma jagħmlux inbit, jagħmlu ħall. Ħafna persuni li provawhom Franza, l-Italja, postijiet oħra, dat tip ta' fuħar ma jaħdimx. Jekk m'għandekx magnetic energy on site, ma jaħdmux. Inti kif kont taf fuq għadilar? Ma kontx naf. By chance. Jekk temmen fiċ-ċans, jekk temmen fil-konċidenzi, mela konċidenza. Jiġifieri inti meta bdejt l-idwieli u għadħan nibdu nagħmel l-imbit. Kif mort għal dal-metodu? Il-ġoġi jgħidu, ndesim u kfebri, ok? Il-ġoġi jgħidu fil-folklor tagħhom jgħidu li inti ma tfittixhomx il-kfebri u ma jsibu lilek. Daqshekk. U kif rajt li ma kif sabuk lilek? Kif ġik da. Ifimni jgħidu naħdem bihom issa daw 6 snin u għadu ma fimx. Li nafinaj lek żgur li jaf x'inhu ma jagħmlu. U hawnhekk issa l-imbit wara li tkun qasartu jiġifieri qegħdin ngħidu Awwissu Settembru. L-ewwel naħdem bl-emba kemm inneħħi l-ħlifa. Però tibqa' emba sħiħa. L-għandek iż-żerja laqas il-qox għax għandi bżonnhom. Wara jsur tliet xhur li tkun għaddit l-ewwel fermentation u s-secondary fermentation li nafu bħala il-malu, l-malu lactic, li din nittrasformaw il-malic acid f'lactic acid u tjieħu mbagħad l-imbit tjieħu ċertu aromi wkoll. Hemmhekk għad tgħandi ż-żerja u l-qoxra. Fejn biproċess konvenzjonali dik ma tistax tagħmilha għax l-imbit jitlaqa. Wara nippompjaha l fuq bil-pompa, nistringiħ, nadim minn l-istringiatura, u nerġa' nġibu l-isfel by gravity ġo kfebri nadifa. U jibqa' hawnhekk ġo din il-kfebri. Normalment sentejn, kfebri. Kfebri. Għal xi sentejn. Għal xi sentejn. Sekemm niġi mbagħad biex nibbotim, ma nista' nħallih aktar. U peress li għandu movement jiċċirkola. Jiġifieri inti ma bagħad ikollok il-ħsad tas-sena ta' wara, ma tkunx tista' jew inti ma jkunux kollha użati. Bħala kapaċità din itħadtu madwar 35,000 liters.
Okay. Waldir edin netħattu isu ċirka dawk il 50 tonnellata. Ġifieri huma hekk ikunu, ġifieri wara li jumbat. Xina wara li jitbattal. Tagħmilhom il-latu. Itfa' l-kaptel, nissirjaħ bix-xaħx ta' Malta, li huwa food grade, li huwa nadif, sensitive antiseptic, bangi fin-nofs. Biex jekk inti għandek bżonn tellex kampjun ma tixtoq tiftaħ il-kaptel kollu u fuq ma titfarramel. Silika kwarz. L-idea qiegħda li biex ma tidħolx arja fihom. Huma dejjem għandi vacuum. Ek, okej. U hekk imbagħad inti ara dak ta' 2018 il-merlot ta' 2018. Jiena l-huma baqa' li ġurnata filming, jiġifieri il-problema tiegħi hi li ma sax indoqhom għax inkella. Minni missu warajk, ħajbati. Ndu, kullu ftit, kullu ftit. Ġibu fuq l-istess wavelength. Kull meta nagħmlu analiżi ta' likwidu, dejjem nieħduh 20 degrees Celsius. Issa il-fliexken ikollok pereżempju isfel jew taħt ikollok 75 centiliter et 70 mm. Wadir 70 mm minn fuq sal-livell tal-likwidu at 20 degrees Celsius dak ikunu ekwivalenti għal 75 centiliters. Okay. Normalment jekk ħadd tibbottilja pereżempju likwidu li jkun ta' 15 ħadd tidfa' ħafna u jekk ħadd tibbottilja likwidu li jkun ta' 25 ħadd tidfa' ftit. Imma meta jiġi room temperature wadir 20 degrees Celsius ħajkolha kavarija. Żgur. Din tibbottilja l-imbita at any temperature. U dejjem ikollok l-ekwivalenti ta' 75 centiliters at 20 degrees. Kwalunkwa temperatura. Mbagħad hawnhekk din naqra partikolari. Di qiegħda biex iddaħħal is-sufru, nuża sufri tal 49 mm. Li jiġi ekwivalenti għal 50 għax is-sufru dejjem ikun 1 mm l-isfel mill-bokka, sewwa. Però qabel ma ddaħħal is-sufru tiġbed l-arja, l-ossiġenu li jkun hemm u tiġi għandi vacuum. Mbagħad biex inkun ċert li ma jidħol assolutament l-ebda arja fil-fliexkun fl-imbita. Niwexjaħ. Nagħlqu. Bażikament hawnhekk inżomm parti mill-istokk, il-Merlot Petit Verdot ta' 17, il-Chardonnay Lambert ta' 17 ukoll. Daw it-tnejn jagħmlu għall-ewwel darba wil diri ħallejthom 22 months, kważi sentejn fil-fuħar. U issa jilhom ovvja aktar minn sentejn fil-fliexkun. Mekandi ta' 16, ta' 16 Merlot Petit Verdot l-iswed, dakka kien bażikament protokoll normali ta' isu 9 months fil-fuħar. Mbagħad biss isi ta' ġohra. Mbagħad ta' wara l-novità ovvja hija l-daw flimkien mal-qannep. Mal-hemp, mal-CBD hemp. L-ewwel titgħamel imbit nadif, clean, ma jkoll assolutament l-ebda residju ta' xejn, u mbagħad tiġi għal tip ta' affarijiet. Però xi ħaġa li mhijiex daqs faċli daqs kemm qed jaħseb. Ħafna persuni meta jaraw il-kulur jaħsbuh ossidat. Għax ovvja hemm dorrija minbit kulur kull ilma. Meta tferra l-imbit ġo karaffa, mhux tgħib sempliċiment kemm tbattal il-fliexkun. Dat tip ta' mbiet ħajkollhom naqra sediment. Dar is-sediment qed tħalli fil-fliexkun. Apparti li qed itih l-ossiġnu. Għax ilu ħafna żmien issa ma m'erax ossiġnu, irrid l-arja, irrid jiġi ossiġenat. Kom tisni qed induq l-għasel. Autentiċità, passjoni fi prodott lokali, grazzi Mark ta' din l-esperjenza. Enjoying my local travels around Malta and Gozo, then make sure you like, share with all your friends, and subscribe for more.
قلب الناس.